Back at your local hairdresser. Vitalities. Life in the hair. Il-President ta' Malta, Marie-Louise Coleiro Preca, nilqek magħna għal din l-intervista tal-ġimgħa fuq Newsbook. Għaddew ftit inqas minn 10 xhur bażikament mindu sirt President ta' Malta. Fil-konkret kif tara illi din il-presidenza qed tkun differenti minn presidenzi oħrajn? Jiena personalment ma nħobbx nagħmel paraguni għax mhux il-każ. Naħseb kull president jiġi b'viżjoni u naturalment jagħmel ħiltu biex iwettaq dik il-viżjoni. Din il-presidenza l-għana u l-għani tagħha hija li ġġib fil-konkret kemm jista' jkun in-nies flimkien, l-għaqda. L-għaqda tista' tkun kelma mitkellma ħafna drabi, imma fil-verità ma jkollokx affarijiet konkreti. U allura matul dal-aħħar 10 xhur konna qegħdin naħdmu kemm nifilħu biex inġibu nies flimkien madwar il-mejda biex nitkellmu nies li ġejjin minn oqsma differenti. Forsi fost l-aktar l-NGOs li jaħdmu fis-settur soċjali. Pereżempju l-ġimgħa d-dieħla se nkunu qed inħabbru l-ewwel platform nazzjonali fejn qatta NGOs flimkien li jaħdmu fuq settur partikolari ġewwa l-ewwel darba flimkien mingħajr ma jitilfu l-identità tagħhom imma bl-iskop li jikkoordinaw ħalli kemm jista' jkun nagħtu servizzi iktar effettivi kif ukoll imma nagħtu valur iktar għall flus tan-nies li jagħtuna donazzjonijiet. U naturalment allura b'dan il-mod nistgħu nagħmlu ħafna aktar. Imma wkoll pereżempju matul dal-10 xhur għamilna ġibna wkoll trade unions flimkien jitkellmu fuq affarijiet komuni ħalli anke l-ħaddiema Maltin u Għawċin ikollhom dik l-opportunità li dawk l-issues li jolqtuhom kollha l-istess ma jkunx hemm ħtieġa li jkollhom moħħhom diviżiv għaliex qegħdin jisimgħu iktar minn vuċi waħda. U allura dik ukoll hija parti minn dil-mixja fejn ikun naqda effettiva, fejn in-nies jkunu kapaċi jitkellmu flimkien. X'l-iktar ħaġa importanti mhux li tkun taqbel 100% ħin kollu ma' kulħadd, imma li inti tkun kapaċi titkellem, tkun kapaċi tirrispetta, tkun kapaċi tifhem il-ħadd ieħor u tisimgħu. U jekk jista' jkun fejn imbagħad ikun hemm anke tisma' argumenti li jkunu jistgħu jikkonvinċuk, tikkonvinċi ruħek. Dan huwa l-mod ta' kif nixtieq nara li l-pajjiżna l-poplu tagħna jaħdem flimkien ħalli nassiguraw l-aħjar ġid għas-soċjetà Maltija. Semmejt l-għaqda bħala priorità ta' din il-presidenza. Tarek li hemm xi prioritajiet oħrajn li timmira illi tkun qed taħdem fuqhom f'din il-presidenza? Iva, il-prioritajiet ikomplu jaqdu kollox u jisfumaw fl-għaqda. Fejn l-inklużjoni, pereżempju, l-ixxu tal-inklużjoni. Jiena konxi ħafna ta' tfal tagħna, taż-żgħażagħ tagħna. U għaliex nemmen ħafna li inti biex tbiddel il-mod ta' kif forsi kultura li qatt trid tkompli titkisser li nifhmu li kulħadd għandu drittijiet u kulħadd għandu jħossu li huwa part inkluż mis-soċjetà, irridu tassew inkomplu naħdmu mat-tfal u maż-żgħażagħ tagħna. U allura qegħdin norganizzaw ħafna programmi ta' empowerment dik li hija informal education biex tikkumplimenta l-edukazzjoni formali. Qed nużaw pereżempju il-faċilitajiet ġol palazzi għal gruppi ta' tfal u gruppi ta' żgħażagħ biex ikollna dawn it-tip ta' programmi. Pereżempju qed inġibu tfal jinteraktjaw, jitkellmu, jiddialogaw ma' anzjani. U allura hemmhekk ukoll qed ngħinu biex insaħħu il-solidarjetà interġenerazzjonali. Ħafna drabi nisimgħu nies jgħidu ntilfu l-valuri, qed jintilfu l-valuri. Il-valuri mhux bħal pillola tal-vitamina tista' tagħmelhom dal-mod biex twaddabhom lura fis-soċjetà. Imma rridu naħdmu ftit ftit ħalli nerġgħu nġibu dik l-affinità ta' soċjetà li taħseb xulxin, li temmen f'kulħadd, li kulħadd iħossu tajjeb għax hu membru sieħ tagħha. Hemm xi żjarat statali li huma ppjanati għal din is-sena, forsi tgħidilna anke f'liema pajjiżi? Iva jekk Alla jrid għandna żjara statali għall-Slovenja u għall-Marokk. Imma wkoll għandna żjara statali maħsuba għal li jiġu hawnhekk jiġifieri Gran Mastru pereżempju tal-Ordni ta' San Ġwan u wkoll hemm xi qed nistennew xi konfermi dan għall-ewwel nofsa ta' din is-sena. Hemm xi ftehim milli se tkun qed tiffirma matul dawn iż-żjarat? Jiena nħobb li meta nkun qed insifer kemm jekk huma żjarat ta' din natura jew inkella żjarat oħrajn, nipprova wkoll nagħmel kuntatti. Kuntatti mhux biss naturalment iż-żjara statali jkunu wkoll diġà ppjanati dawk li huma business contacts u jiġifieri ikollhom l-angolatura ekonomika u soċjali. Imma mbagħad ukoll
nipprova nuża l-ħin tiegħi barra minn Malta biex nagħmel kuntatti ma' fondazzjonijiet, ma' organizzazzjonijiet li nista' fis-settur soċjali fejn nistgħu nsibu lok ta' partnerships jew lok ta' ftehimi ta' ċertu tip. Kilba binirid fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu wkoll qegħdin niffinalizzaw xi ftehimi ma' organizzazzjonijiet barranin, internazzjonali, biex nkunu nistgħu naħdmu flimkien fuq issues soċjali u li jolqtu l-ġid tas-soċjetà tagħna. Tara li hekk is-sena 2014 permezz tal-4 anniversarji nazzjonali importanti li ċelebrajna fiha bħala nazzjon serviet biex kibret l-għaqda nazzjonali hekk u saħħet anke l-identità Maltija? Ara, jiena nemmen li l-għaqda rridu naħdmu għaliha kuljum. U mhijiex kwistjoni ta' anniversarji. Li konvinta li l-2014 għamlet hija li għall-ewwel darba bħala poplu irnexxielna ninaqdu flimkien f'4 avvenimenti. U nħoss li kien hemm ħafna aktar għarfien tal-fatt li dawn l-avvenimenti huma ħolqa fihom infushom imma f'katina. Ġifieri li mingħajr l-indipendenza ma setax ikonna r-Repubblika, li mingħajr ir-Repubblika ma setax ikonna anke l-ħelsien fil-31 ta' Marzu, fi dawn narhom jiena l-istess ħaġa ma stajniex ikonnek ma kenniex dak tliet avvenimenti id-dħul tagħna fl-Unjoni Ewropea. U allura dak żgur jien nemmen li għall-ewwel darba irnexxielna bħala poplu nifhmu li aħna għandna katina magħmula minn ħoloq differenti u jekk ħolqa minn dik ma tkunx posta dik il-katina ma setgħu tkun. Imma wkoll inħoss li tajna għall-ewwel darba għarfien nazzjonali lil-nies li statisti Maltin li mexxew lil pajjiżna u li għal xi żmien nofs il-poplu iċabċbilhom u nofs il-poplu ma jċabċbilhomx. Għall-ewwel darba nħoss li l-2014 tal-anqas ġabitna l-kol flimkien biex inċabxfu il-daw l-istatisti li jagħmlu isem għal pajjiżna u li ħabirku biex pajjiżna u dak li jullu. Fuħet minn dawn l-anniversarji propju fjum ir-Repubblika, inti qed f'diskors tiegħek dawn il-kelmiet. Tibdil soċjali kbir ġenneb mhux ftit ir-reliġjon Kattolika bħala forza organizzattiva tal-kultura. X'fimt tgħid eżatt b'forza organizzattiva tal-kultura u x'messaġġ rid twassal? Sewwa, jiena l-ewwel nett nixtieq li għax dak li semmejt inti huwa parti minn bażikament qisu 3 paragrafi u dan huwa t-tekst. Jien tkellimt fuq il-multikulturaliżmu li qed ngħixu fih. Jiena skantata li maħniex nagħmlu dan l-għarfien. Jien nemmen ħafna jiena persuna realista u jekk irridu l-ġid is-soċjetà tagħna il-poplu tagħna, irridu nħarsu lejn ir-realtà kif inhi. Illum il-Knisja Kattolika jew inkella it-twemmin Kattoliku, u jien Kattolika, jiġifieri allura jien nitkellem dan il-mod biex għax importanti li narfu x'qegħdin nagħmlu. Min għandu responsabilità irrid jaradi. Il-poplu tagħna llum għandu tiżwieqa fih. U dit tiżwieqa ta' reliġjoni u kulturi, għax jiena fuq kultura l-aktar li tkellimt hemmhekk, din it-tiżwieqa ta' kulturi, irridu narfuha. Dawn mhumiex kulturi ġejjin bin-nies li ġejjin bid-dajjes mill-Afrika, daw il-kulturi differenti huma ta' Maltin bħali u bħalek, Karl. Jiena pereżempju skantajt ftit xhur ilu skoprejt li f'pajjiżna anke l-pagani huma organizzati f'dal pajjiż, huma Maltin daqsi u daqshekk. Hawnhekk hawn pereżempju kulturi ortodossi Russi, ortodossi Griegi, għaw il-lut, għaw il-xisima il-xelta kollha tar-reliġjonijiet. U ma l-reliġjonijiet tiġi l-kultura wkoll. Issa aħna se nibqgħu naħsbu li aħna għadna soċjetà omogena, mela allura se jkollna Maltin li se jkunu esklużi awtomatikament. Din biss li provajt ngħid, isma' ejjew narfu li aħna llum m'għadniex il-Kattolċi, ġifieri qed ngħidha lilha nnifsi. Li jiena kullum kien fejn immur qed insib biss Kattolċi bħali. Ejja narfu li hemm nies li għandhom kulturi oħrajn. Ħalli nifhmu li s-soċjetà tagħna llum għandha dit tiżwieqa. Ħalli nassiguraw jekk irridu soċjetà inklusiva, kulħadd iħorsu parti minn din is-soċjetà. Imma mbagħad jien komplejt. Qatt tisma' meta ma jkollniex dal-għarfien u dal-biża' tiegħi, meta jkun hemm il-miżinformazzjoni. Ħafna drabi min ikollu intenzjonijiet li ma jkunux korretti, ma jkunux se jagħmlu ġid is-soċjetà, jista' jirkeb fuq dik l-informazzjoni, joħloq il-biża', jitrajvja fuq il-biża' u allura hemmhekk jinħoloq il-firda.
U f'ċirkustanzi li llum qed ngħixu fihom mhux ġo pajjiżna biss din it-tiżwiqa kollha ta' kulturi, imma b'dak kollu li qed jiġri madwarna il-fuq l-isfel u l-ġemp tagħna bħala pajjiż għax aħna dejjem konna fis-salib it-toroq ta' kontinenti sħaħ u nafu x'qed jiġri l-konflitti, l-persekuzzjonijiet. Dawn ġew għaliex ma kienx hemm marfin, dawn ġew għax kien hemm il-preġudizzji, dawn ġew għaliex ma kienx hemm soċjetà li kull membru tagħha qed iħossha inklusiv. Hekk nixtiequ lil pajjiżna żgur li le, konvinta jien, jekk indur fuq il-Maltin u l-Awċin kollha. Jiena konvinta li kulħadd jgħidli li le, irrid soċjetà li jekk jista' jkun nitalmu nħobbu l-xulxin. Jien konvinta li kulħadd jgħid jien nixtieq soċjetà li tkun maquda, li jien inħossni parti integrali minn din is-soċjetà. Qed ukoll f'dak id-diskors li d-demokrazija li tixtieq tara hija waħda mingħajr ebda intħil bbażata fuq id-diversità. F'liema okkażjonijiet tara li seta' kien hemm intħil li fixkel il-proċess demokratiku. Le, jiena maċċek, jiena maċċ li hemm intħil, jekk inti dal-paragrafu jinqraw sew, hemmhekk tara li jien għamilt mistoqsijiet biex nistimula diskussjoni u mhux dawk il-mistoqsijiet jiġu interpretati f'rapportaġġi tal-medja, unfortunately, b'mod li qisni qed nagħmel statements, jiena qatt attenta ħafna kif ngħidu dak id-diskors. U għedtu biex niftaħ l-għajnejn, għedtu biex għaliex aħna nies maturi, aħna m'għandniex demokrazija li hija antika ħafna, imma lanqas hija demokrazija li għadha tibda l-bieraħ, imma hija demokrazija li issa wasalna f'dak l-istadju li nimmaturawa u nimaturawha billi niddialogaw b'mod ħieles, b'mod li inti qed tgħid xi ħaġa u m'iniex naqbel miegħek, jien qed nirrispettak u qed nagħtik għax inti tgħid. Bl-istess mod nistenna lilek. Dak li xtaqt ngħid jien. Di barra minn hekk ukoll, forsi rrid ngħid. Jien din nemminha ħafna. Jien di bil-fatti għamilta f'ħajti, ħan nieħdok lura għall-ixju tad-divorzju f'pajjiżna 4 snin ilu. Meta jiena kont waħda minn ftit ħafna li ħassejt la jiena kont persuna pubblika u kont fil-Parlament u tlajt mandat u dak ma kienx ikopri dak il-mandat tad-divorzju. Ħassejt li jiena għandi niddikjara l-pożizzjoni tiegħi dak iż-żmien. Pożizzjoni li kienet tmur kontra kważi il-mainstream tal-Partit Laburista, ġifri il-partit li immilitajt fih kważi 40 sena. Però ma ddejjax. Għaliex? Għax jiena dejjem ikkontendejt li l-kuxjenza tiegħi jien ma nistax nimbutta fuq in-nies daqskemm in-nies ma jistgħux jimbuttaw il-kuxjenza tagħhom fuqi. U allura jiena ħassejt importanti ħafna li nitkellem dak il-mod. Ma allura jien iddikjarajt li se nivvota kontra fil-referendum. Meta r-referendum għadda u ġejna fuq livell parlamentari, għaliex jien nibqa' nikkontendi li jien ma nistax nimbotta l-kuxjenza tiegħi fuq ħadd ieħor daqskemm ħadd ieħor ma jistax jimbutta fuqi. Però jien ukoll nemmen fil-prinċipju demokratiku. Jien astenejt. Ġifieri dak li jien qed ngħid hawnhekk, bistess dan huwa l-istess marbut ma' tal-prinċipji li hemm lok għall-kuxjenza ta' kulħadd, hemm lok għall-fema ta' kulħadd, jekk iridu tassew soċjetà li tkun qed tgħix f'armonija li jkollha tassew sense of well-being f'dan il-pajjiż. Ħalli nkunu maqudin għal dawn iċ-ċirkustanzi ta' mewġ ta' persekuzzjoni, ta' mewġ ta' ġlied, ta' mewġ ta' qtil uman, ta' mewġ anke ta' sfidi ekonomiċi u soċjali. Irridu bħala poplu li aħna dejjem nkunu qegħdin f'da salib it-toroq ta' ħafna avvenimenti għaddejjin, irridu nkunu tassew maqudin Karl. Barra minn hekk, jien ma kont qed ngħid xejn straordinarju. Il-Papa Franġisku, ġifieri m'għandix għalfejn imur il-bot, il-Papa dan huwa r-Wright ta' Knisja tiegħi. U allura il-Papa x'qed jgħidilna? Infetħu, inżlu fit-toroq, evvanġelizzaw, għamlu l-pastorali, infetħu għal kulħadd. U rina kif, u rina billi ġab il-Palestinjani u l-Izraeliti fl-imkien. Ħemmek il-president ta' qabel Izraeljan mal-president tal-Palestinjani. Ġab l-Amerikani u l-Kubani fl-imkien jitkellmu. Jien għandi 56 sena. Ma niftakar qatt li Kuba u l-Amerika tkellmet. Dejjem naf li Kuba u l-Amerika dejjem fix-xifer ta' gwerra, ta' konflitt. U dal-Papa rnexxielu jagħmel din l-istorja kbira. X'qed jgħidilna? Ejjew nifhmu narfu lil kulħadd għall-potenzjal tiegħu, ejjew nitkellmu, ejjew niddiskutu din l-istess ħaġa l għamel Papa Giovanni Paolo II. Papa Giovanni Paolo II x'għamel ġo Assisi. History
storja kbira għall-Knisja Kattolika. U tant jingburija b'dil-Knisja tiegħi li Papa Giovanni Paolo II f'Assisi ġab ir-reliġjonijiet kollha flimkien. Ma qalx isma' jien mal-Kattolċi biss nitkellem, imma qal jien nitkellem ma' kulħadd, din Knisja universali, din Knisja li tabbraċċa lil kulħadd bħala xbija talla. U dan li qed nipprova ngħid jien. M'għandix mhux se nieħu l-kompetenza tal-Knisja żgur fuq hija xina min jien biex nitkellem dal-mod, imma jiena nieħu tal-anqas il-kompetenza ta' President Kap tal-Istat li nixtieq nara l-poplu tagħna iħobb il-xulxin, ħankunu maqudin. Ħanieħdok dwar il-Kostituzzjoni ta' Malta. Kemm tara l-ħtieġa li din tiġi aġġornata u jekk iva fejn hemm lok ta' aġġornament? Iva, jiena naħseb li anke minn avvenimenti li seħħew fejn rajna l-istituzzjoni tagħna għandhom bżonn jissaħħew. Hemm bżonn li l-Kostituzzjoni tagħna nagħmluha review. Ħalli nsaħħu l-istituzzjonijiet, għax din wkoll hija parti mit-tisjieħu maturità tad-demokrazija tagħna. Kollha telenka ftit affarijiet li tixtieq tara. Jiena pereżempju anke l-funzjoni tal-President. Il-President mhux li jingħati iktar setat, imma rridu nwadbu affarijiet taħt review. Dan-l-aħħar kellna l-issue tar-referendum tal-kaċċa. U kien hemm dil-polemika, polemika għadu qasbeda xejn, polemika dwar min għandu jsejjaħ id-data, min għandu jfissa d-data, jekkux il-Prim Ministru, jew il-Kabinett, jew inkella il-President. Fil-verità, jekk nħarsu lejn dak il-referendum abrogattiv, meta inti qed tiċċellenġa liġi, moralment min qal isma' jiena u għandu jkun il-President li jajjata u mhux l-Eżekuttiv jajjata, tagħmel sens. Imma legalment il-Kostituzzjoni tagħna titkellem ċar li le huwa il-Kabinett jgħaddi l-parir u naturalment dak il-parir irid isegwih il-President. Jiġifieri hemmhekk pereżempju għandna bżonn daw ċertu ekwivoċi sadattant jekk inti tħares lejn Referenda Act. Issib fejn il-President jissemma diversi drabi. Imma aħna il-Kostituzzjoni li hija suprema mela inti titħares lejn il-Kostituzzjoni. Bl-istess mod pereżempju ngħidu li persuna tista' tibgħat petizzjoni l-President. Il-President fl-ebda ħin m'għandu laqqas ċans jiddialoga biex b'xi mod jagħti rakkomandazzjoni għal dik il-petizzjoni. Kull ma jagħmel il-President jiffirma r-rakkomandazzjoni tiġi mill-Attorney General u mill-Ministru tal-Ġustizzja. Pereżempju, il-President jiġi mitlub jiffirma l-espropriazzjoni. Mela, il-President kull darba qed jieħu fuqu ir-responsabilità ta' dik id-deċiżjoni imma fl-ebda waqt laqqas biss rakkomandazzjoni ma jista' jagħmel. Ġifieri hemmhekk irridu nagħtu ħarsa. X'tip ta' President għandu jkollna dan il-pajjiż? Ejja ngħidu l-President li ikun biss ċerimonjali mhux eżekuttiv. Imma allura dik it-tip ta' responsabilità m'għandix probabbli tintrafa mill-President jekk m'għandu l-ebda ħin li jista' jagħmel rakkomandazzjoni. Naħseb anke il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja ukoll għandha bżonn review. Imma qed insemmilek affarijiet fejn imissmieħu l-President. Jien naħseb li mhux naħseb jien nemmen li wasal iż-żmien issa wara 50 sena tal-indipendenza, 40 sena tal-Kostituzzjoni Repubblikana, hemm bżonn inħarsu lejn l-istituzzjonijiet tagħna ħalli nkunu nistgħu nsaħħu d-demokrazija f'pajjiżna. U wkoll nagħtu serħan tar-ras għax ma rridux ninsew, Karl, il-Kostituzzjoni mhix tal-politiċi, il-Kostituzzjoni hija l-għodda suprema li għandhom in-nies hemm barra. U allura anke hawn nagħmel appell lill-politiċi biex jersu l-qudiem ħalli nibdew niddiskutu il-Kostituzzjoni għax din hija l-aqwa għodda li l-poplu tagħna għandu jkollu biex ikollu demokrazija msaħħa u nassiguraw li d-drittijiet tiegħu ikunu mħarsa 100%. F'Ġunju li għadda esprimejtu ruħek kontra li immigranti jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Fejn jidħlu żgħażagħ ta' 16-il sena? Fejn tara li għandu jasal id-dritt tal-vot ta' dawn iż-żgħażagħ fil-proċess demokratiku? Jiena issue bħal din Karl inqisha li saret waħda ta' politika kontenzjuża. U jien nħoss li bħala kap ta' stat m'għandix nidħol dak it-tip ta' argument politiku kontenzjuż. Inkella nkun qed nonqos lill-poplu tiegħi. Bażikament semmejta diġà, ġifieri antiċipajt dak li se nitkellem fuq issa miegħek dwar referendum tal-kaċċa fir-rebbija. Kif taf il-mexxija politiċi esprimew pożizzjoni dwar il-kaċċa fir-rebbija. X'inhi l-pożizzjoni tiegħek dwar dan, il-fatt li l-mexxejja esprimew ruħhom? Karl, jiddispjaċini ma nixtieqx li jiena nidħol fl-opinjonijiet personali tiegħi f'kuntest issa li dina ġiet fil-arena politika.
hemmhekk inħoss li l-kap tal-istat jonqos. Ara kieku kienet ixxu ta' ċertu responsabilità morali. Hemmhekk iva inħoss li bħala kap ta' stat hemm bżonn, imma malli l-affarijiet isiru jidħlu fl-arena kontenzjuża politika. Inħoss li m'għandix nesprimi ruħi. Ma il-mexxejja taqbel li kellhom jesprimu lilhom infushom jew le? Dika naħseb hija xi materja li bħala persuni pubbliċi naħseb kellhom jesprimu ruhom. Naħseb li imma issues li m'għandhomx għalfejn jitlu f'arena ta' politika partiġjana, naħseb għandhom ħafna aktar ħallu l-poplu jesprimu ruhu b'mod liberu. Jinkwetak il-fatt li jekk ir-referendum jgħaddi jista' jkun li allura l-kaċċaturi kollhom aktar saħħa biex jagħmlu pressjoni fuq il-partiti politiċi, mod speċjali anke f'elezzjonijiet ġenerali? Niddejjaq nassumi għax inħossni preżuntuża. Jien naħseb irridu nistennew l-eżitu ta' dan ir-referendum u wieħed imbagħad jara minn hemmhekk. Lura żgħażagħ, taqbel li l-età konsensuali, l-età tal-kunsens sesswali f'Malta tinżel minn 18 għal 16 sena? Ara Karl, jiena din naħseb ħafna fuqha, ħsibt ħafna fuqha. Naħseb l-ewwel punt ta' tluq tagħna jrid ikun parir kważi mediku xjentifiku dwar x'qed jiġri. Jekk jien li minix ġifieri l-persuna kompetenti li nagħti dat tip ta' parir, imma ta' persuna li jiena ovvjament jinteressani x'qed tiġri lis-soċjetà. Wieħed jista' jara li ż-żgħażagħ u t-tfal tagħna qed jevolvu jew inkella qed jiżviluppaw ħafna aktar kmieni. Ġifieri definittivament jien nara anke differenza bejn iż-żmien tiegħi ta' dil-età għaż-żmien ta' żgħażagħ ta' dil-età. U allura anke l-fatt ukoll norbot ma' xi ħaġa legali forsi din hija il-fatt li aħna tfajla ta' 16 sena tista' tiżżewweġ. Allura jekk aħna qed intuha dan id-dritt li tista' tagħmlu, allura m'għandux ukoll jekk qed naraw li hemm maturità li tista' tagħmlu allura din. Allura m'għandux ikollha l-maturità wkoll li tista' tagħti kunsens jew le? Jiġifieri qed nagħmel dan mistoqsijiet, Karl. Naħseb li dawn iridu wadbu fuq il-mejda u allura naħseb hemmhekk it-tweġiba tiġi. Tiġi mill-ewwel li u nara jekk allura aħna nagħtu id-dritt li tfajla tista' tiżżewweġ ta' 16 għax narfu li hija matura biżżejjed biex tifforma familja u mhux biss malli tfajla ta' 16 tiżżewweġ. Dik għas tibqa' minorenni, issir maġġorenni għal finijiet tal-liġi, mela jekk għandna dil-konsegwenza legali, kif issa nagħmlu ċertu mistoqsijiet u wkoll marbuta mal-fatt li iva rridu nammettu li aħna qed naraw żvilupp ħafna aktar kmieni fiż-żgħażagħ tagħna. Fida ġej minn naturalment minn ħajja aktar probabbli iktar b'saħħitha u aktar. Nifhem li taqbel. Iva. Fl-aħħar nett fil-waqt li bla dubju tikkundanna kull forma ta' violenza u aggressjoni kif rajna anke fi Franza dan l-aħħar nafu li inti kundannajt. Bħala President ta' Malta, tagħmel tiegħek id-dikjarazzjoni ġeswi xarli? Ara, dina marbuta ma' dritt fundamentali tal-libertà tal-espressjoni. Mhux nagħmel xtiegħi ġeswi xarli, ħanitkellem fuq l-ixxu ta' dritt fundamentali tal-espressjoni. Jiena rrid ngħix ħielsa, però ma rridx ngħix ġungla. Ġifieri jiena min joffendili ir-reliġjon tiegħi niddejjaq u nirrabja. Min joffendili l-familja tiegħi niddejjaq u nirrabja. Però qed ngħidlek rabja u mhux violenza. Allura qed nifhem li taqbel ma' dak li qal il-Papa Franġisku il-limitu, hemm limitu għall-libertà tal-espressjoni. Mhux hemm limitu għax naqsija l-kelma limitu. Jien naħseb għandu jkollna regoli ċivili. Għaliex jekk jiena allura nista' ngħidlek bli għandek u bli m'għandekx. X'sitwazzjoni se noħolqu fis-soċjetà tagħna? X'hekk allura dik ukoll hija libertà tal-espressjoni. Allura hemmhekk nagħmel mistoqsija. Li se tagħmel ġid jew le? Jekk jien għandi dit-tip ta' libertà li lilek ngħidlek li għandek jew nibda nivvinta fuq left, right and center. Allura jekk għax hekk tisser, jiġifieri li aħna nħallu libertà tal-espressjoni mingħajr regolament ċivili, mhux limitu qed ngħid jien, għax hekk għandha tkun. Aħna organizzati, aħna maħnis soċjetà li dan aħna soċjetà organizzata. Jiena ma nistax naqbes iċ-ċint biex nidħol fil-ġnien tiegħek. Nista' naqbes iċ-ċint u nidħol fil-ġnien tiegħek le, ma nistax. Mela aħna għandna regoli li jirregolawna biex inkunu ċivili bejnietna, biex narfu kif naħdmu. Bl-istess mod, jien se noqgħod ngħidlek u nivvinta fuqek. Jien x'għedt qed nistenna li lilek nirrabjak, inwaslek fix-xifer u ma nafx imbagħad kif se taħseb iktar
wara dik. Ġifieri naħseb li l-libertà tal-espressjoni tkun qed tieħu l-milja tagħha 100% meta aħna ikkunu regolati ċivilment biex ikollna soċjetà li tista' tgħix f'armonija għax inkella meta ikollok libertà dak jiġi libertinaġġ. U mbagħad hemmhekk se tikkrea sitwazzjonijiet fejn se jkunu beyond control. Għax mhux kulħadd ħajaħseb l-istess, għalhekk għadlek jiena differenza bejn ir-rabja u nkun vjolenti, u mhux kulħadd lest jirrabja u jaqaf b'rabja, hemm min forsi m'għandux dawk il-coping skills biex jaqaf sar-rabja u jista' jaqbeż ix-xifer ieħor. So allura rridu ngħidu x'għażliet, irridu nagħmlu l-għażliet ankaw li jiena nikklirja l-istonku tiegħi dak li għandi għalik naqbad u ngħidu, jew li jiena inżomm dak sa ċertu punt ċertu affarijiet biex jien tal-anqas nibqa' ngħix sew miegħek u mal-kumplament tas-soċjetà li qed ngħix fiha. President ta' Malta, Marie-Louise Coleiro Preca, nirringrazzjak ħafna. Dik kienet l-intervista tal-ġimgħa fuq Newsbook, jiena Karl Wright inkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla.